Senjuria, wek għaddejna għal-ħames tiġrija tal-program. Nistaw najdu li dawn huma il-tlet tiġrijiet tal il-ofol tal-program għaw għanna il-semifinali tal-Pride Kaburg il-ħames, il-sitta u il-seba tiġrija kemm un għanna u tiġrija tal-klassi premier, pero dawn it tlet tiġrijiet u ma kolla kwalifikatorja għal-kampjonati li trot ta' zwimel tal-klassi silver fejn erba serjaddu al għal-fazi tal-finali numru għed fjasko du Goltier 2 nejn diamandur tal gamindelari erba egeri depuj numru hamsa fast and good sitta derbi speed seba ego as-smart, binnumru tminja diablo de Forjan. Dissa, emblem kastelleta xa deżer kompri 11, ez bulle u 12. Alinea għawek, bidu uffiċjali ta' din t-ġrija fuq distanza ta' 2140 metru palma għetin ġrija u dejjem dawna il-kampjonati l-litro ta' wek għanna l-bidu tajjef għal dak li juwa zimel ta' Pol Gania Egeri Dupi li nesċilu jihu il-kmant ta' din il-tijrija wek din il-fazi e din naraw hemmek il min il vantaċtijaw minn dak juwa il-debba Egoa Smart ta' propju e Rodni Gante kif unbaħt ma' naħta barra jgħat jattakka ġezmar għafa il-li permesta diaman durwel ijat joqrop mill-ewel li ta', gafa, duruel, iat, millewe ta din il tiġrija u jihu nissaw najduwek il-kmand f'din il-vazi bikrija taħħa biex għandu il-kmand minn dak li juwa egeri Dipwi li jissa għet kompli fit-tini pozizjoni minn debba ego as-smart unbaħt għanna fil-raba post emmek lil james karabot permet ta' Fjasko du gol tjer biex bekk f'tin il-fazi tal-tiġrija mbaħt inkomplu nsegwu zwima l oħra li t-najn dejjem f'dik l-ordni fostom fil-mikxu fanna l-Karl Karwana permezz ta' Diablo de Forjan emmek li tila tajjeb f'din il-fazi tal-tiġrija għawek segwi għaraħ għandu l-dak li huwa Christopher per mezz ta' għamin de la ribix f'din il-fazi tal-tiġrija u għadajem diamandu Ruel li l il-kman minn egeri dibfu jgħattak ma' man naħta barra ta' għaline għaj l il fil-tini pozizjoni għemmek ma l-naħta barra ta' egeri Dipwi biex issa ikunu izzim l-għet il-pressjoni fuq l-lider ta' din il-tiġrija fej komdu li triq kolla nistaw najdu ek f'dawn l axar elf metru fejn kien nistaw najdu ek fuq u d-dim minn għalinea u għeg għeridu b'ego għas-smart u nistaw najdu Diablo de Forġani li komplu jisegwu dejjem f'dika l ordnija u f'din il-fazi tal-tiġrija għed inkomplu naraw l-dawn nizbimel issa javvanzaw għal-dawk li għum l-axar 500 metru ġez marga fa jħares l-ura jitċekja ovjament l-attakki illi fuq u li sissa għadhom l-ura nistaw najdu ek barra la emblem kastellet, pero warax għandu l egeri dupwi diamant durwell għal-inija għati prova jiddefendi mek il-pozizjoni mal-naħa ta' barra tal leaders biex u koll jgħati l-assalt finali għaw fuq u dim diamant durwell, pero jissa l-attak ta' egeri dupwi wa għazmar għafa l sissa għatandu il-kmant emek stul għal diamant durwell min egeri dupwi diamant durwell u għazmar għafa Joħorġu rebbiħa għawek f'din l ewwel waħda minn tlet semifinali Al pri de Klassi silver o a gesmarga fa o diamante duruel finalmente. Zammeu il lead b'nof stole il vantacchia. Homen da criua Egeri geri. Depui il collo. kollu contenta bil tini posizioni sono i due che risultati a riarmi. Tiret posta l'ewel il digiatia o geo a paesna. E l'um, però, e si il diamante duruel li som finalmente il lead salahar. mela biex joħroġ rebbieħ minn egeri dufi un batrajna lill l-ego u fil-raba pozizjoni forsi għala emblem kastellet minn Alinea. Jazz magnifiku l ta' din rebħa diamant duruel, konferma għal darboħra tija u kol dan iz l-din l-ewel semifinali tiġrija jazz l-rajnik. Tiħu l-kmant wara ftit metri mill-bidu uffiċjali. Mort u dim un bat il kontroll l-intip għajt zommu sal aħħar u ma mill ittem rebbieħ. Ejwa kene l zimmel tajjepu, dajm Da' jettin da' il polċa, kellem m l ġawax, ma' tanċi u pjaċirik għallu ġawax, tajjeb ħadli t-l-qtajjeb, fil-bidu, mort għall-lejtu, u xeħk bat jib sabiex jaddu Kif fidritta finali u koll attak ta' għirie dupuj, ta' Paolo Gallia, per ovvjament Diamant kien għu forma għu għu li għu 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 anki li l-komp kuraċ tajjeb u koll sam vista tal-finali. Iwa, fedritna minna finn tajjeb, jenu zimel liħor. U bħajna tal-għajn tajmin it-nej, jemma zimel kienadu fil-potenzjal tijaw, għassajtu għadu tajjeb u n-nix li jirbaħi għadġa għanet. Għazze ġez. Grazie għan. Rizultat uffiċjal li għepa għifadna n-numru t-nejn diamant l-għuwel. Taħt il-gwida ta' ġez mar majdeta minuta 14.8 fil-kilometru, fit-tini post numru 4, Egredu Poju Paulu Galja, fit-tini post numru 7, Hegoa Smart, Rodney Gat, fil-raba post il-numru 10, Emblem u Johan Aksisa, numru 3, ta' skualifikat. Official result of the fifth race, first semi-final class silver, winner number two, Diamant Durwell, driven by Jez Margafan, second number four, Egredu Poju and Paul Gallia. third number seven, Hegoan Smart and Rodney got fort number 9, Emblem Castellet and Johan Axisa, number 3, disqualified.